Fl-ewwel dibattitu bejn il-wib tal-Gvern u l-wib tal-Oppożizzjoni, id-Deputat David Agius ma rridx jagħti garanzija li l-vot tal-baġit ser jgħaddi. Tiggarantixxi li l-vot dwar il-baġit ser jgħaddi kif aħna mdorrijin. Baġit jitressaq, imbagħad x'jagħmel kull deputat naraw fil-Parlament. Mistoqsijek fil-ftuħ tal-Parlament wara l-vaganzi tas-sajf il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u biex aktar maqut milli kien sena ilu, David Agius ma wieġibx. Skont għal-liema grupp qed tirreferi. Mistoqsijek meta jiltaqa' man-nies dawn ikellmu fuq l-instabilità politika li ħakmet lil pajjiż fl-aħħar sena, David Agius qal lin-nies ikellmuh fuq ħafna affarijiet, inkluż li l-Parlament jista' jiftaħ mingħajr problemi. Li nistgħu nitkellmu Parlament jitfetaħ b'mod normali, ġifieri iva, mela le nies jitkellmu fuq ħafna affarijiet. Il-web tal-Oppożizzjoni ġew mitseqal li l-Parlament irid ikun tal-poplu, iżda mhux l-istess għal Lorenz Gonzi. L-isfortuna lillum li l-Parlament il-mod kif qed jimxi, il-Prim Ministru Gonzi qed jara li l-Parlament mhux huwa tal-poplu, il-Parlament huwa tiegħu u qed jimxi b'tali mod illi minflok l-interessi demokratiċi parlamentari biex jgħaddu liġijiet u biex kun hemm skrutinju kif għandu jkun, il-gvern moħħu biex jibdel l-aġenda, jbiddel liġijiet biex ma jġux voti, għaliex m'għandux il-ħanejtek għandu problemi fiħdanu. David Agius ċaħat li l-gvern jgħat fi kriżi għaliex din qatt ma ġiet manifestata fil-Parlament, iżda dwar dan ġew mitsaqal li l-gvern qed jinqeda bit-teknikalità biex jibqa' granfat mal-poter. Mizzi qal li fl-aħħar sena kien hemm diversi każi fejn il-gvern telef il-maġġoranza fil-Parlament. Kien hemm diversi affarijiet oħra illi il-Prim Ministru qal illi mhux se jħallihom isiru u kellu jaċċettom. Mistoqsi dwar l-aġenda parlamentari u meta ser ikunu diskussi l-mozzjonijiet li hemm pendenti bħal dik li ser ikun qed iressaq Franco De Bono dwar Joe Cassar, David Agius ma tax data. Għandna Parlament serju li għandna il-time frames tagħna li rridu nagħmlu. Dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Joe Cassar, David Agius ma rridx jgħid ser tkun il-pożizzjoni tal-Gvern f'każ illi din il-mozzjoni tgħaddi. Madankollu huwa konferma li l-instabilità fil-Gvern ser tiġi ġala darba l-mozzjoni ta' sfiduċja f'Joe Cassar titressaq quddiem il-Parlament. Jekk tiġi mresqa l-mozzjoni tassaħa l-mozzjoni kontra Joe Cassar, ser tkun il-pożizzjoni tal-Gvern. Jekk dina tgħaddi. Kif tasal il-mozzjoni niddiskutu? Imma din mhux qed tkompli tkabbar l-instabilità. L-instabilità tiġi meta inti kollok il-mozzjoni quddiemek.